Nsemmilkom ħbieb wasalna għat-tieni programm f'dina s-sensiera fej kull jum għal dawn il-50 jum li għaddejjem minnhom nagħmlu ħsieb illi wassalna għal festa ta' Pentekoste. Nafu li Alla ordna lill-poplu tiegħu biex wara il-festa tal-Għid il-Kbir jiċċelebra l-festa tal-Ħobsażmu u l-għada tal-Ħobsażmu jibda jgħod 50 ġurnata sakemm naslu għal-festa ta' Pentekoste. Din hija interessanti għaliex il-festa ta' Pentekoste u kif anke il-festa tal-Għid il-Kbir u l-festa tal-Ħobsażmu qatt ma jaqgħu fl-istess ġurnata. Jew inkella għal-inqas aħna fit-tradizzjoni tagħna ma niċċelebrawx il-festa pereżempju fl-rebħat ta' dik id-data, imma niċċelebraw il-festa fil-jum tagħha u il-jum ta' Pentekoste dejjem jiddependi meta jġeddet il-qamar fix-xahar ta' Nisan, meta nibdew Nisan. Fl-14 tax-xahar ta' Nisan ikonna il-festa tal-Għid il-Kbir, l-għada tkun il-festa tal-Ħobsażmu u bħal mettilkom il-bieraħ fl-ewwel programm, il-bieraħ kienet l-ewwel ġurnata fejn nibdew noddu 50 jum, 50 ġurnata sakemm naslu l-festa ta' Pentekoste. Illum qegħdin fit-tieni jum. U allura ħares u ħsieb differenti. Ma ninsawx li din hija mixja li qed nimxu wkoll flimkien il-fidi tagħna f'sidna Jaxua il-Messija u f'din il-mixja bħal dejjem bħal meta tkun tarbija ma taqbadx inti u titlaq timxi, ma tibda bil-mod il-mod sakemm timmatura fil-pass tiegħek u tibda timxi normali. U l-istess hija din il-mixja. Fil-fatt l-iskrittura li nixtieq illum norbot ma' dana il-ħsieb qasir tal-ġurnata huwa dan. L-iskrittura hija mill-Vanġelu ta' Marku, il-Vanġelu ta' Marku kapitlu 4 vers 8 fejn jgħid hekk ara. Oħrajn waqgħu fart tajba u għamlu l-frott u l-frott kiber u tkattar. U min għamel 30, min għamel 60 u min għamel 100. Mela hawnhekk li kollha nafu l-parabola li qed nitkellmu fuqha, kien hemm il-bidwi li qed jiżraw żerriegħa waqgħet fuq l-art nixfa, art li ma tistax tnibbet, oħra waqgħu ġol ħurrieq, imma hawnhekk l-iskrittura vers 8 qed tgħidilna li kien hemm dik iż-żerriegħa li waqgħet fart tajba u għamlet frott għal 30 darba, 60 darba u anke għal 100 darba. Waħda mill-raġunijiet għalfejn ħafna kredenti ma jikbrux fil-mixja tagħhom hija li jippretendu illi jikbru malajr, illi l-bidla ġo fihom issir mill-ewwel. Jiena niftakar meta kont nattendi il-knisja li kont nattendi, ġielu kont issib nies li 4 ijiem wara li jkunu resqu lejn il-Messija jibdew jitolbu fuq in-nies u jkeċċu xjatel meta għadhom aqqas bissu ma stestalmu il-mixja imma qed jaġlu fl-affarijiet li jagħmlu. U dan huwa l-iżbal. Meta nippruvaw naġlu, meta nippretendu li aħna kbirna meta għadna trabi fil-kelma. Ħafna fil-fatt pereżempju jippretendu li issa għax sabu l-Messija, issa għax issa huma ta' Jaxua, jippretendu li Alla ħajfaqqa subajh u jibdillhom ħajjithom mill-bieraħ llum. Biex qed ngħid li Alla ma jistax jagħmilha. Għal Alla xejn impossibbli, Alla jista' jagħmel kollox u x'kien irid Alla jista' jfaqqa subajh u jibdel bniedem f'24 siegħa. Imma hekk qed nitkellmu fuq x'jippretendi l-bniedem. Il-bniedem jippretendi li issa għax huwa ta' Jaxu allura issa ħajbidel mill-ewwel. Mentri l-pjan tal-Alla mhuwiex hekk. Kultant aħna wkoll nafu Alla juża ċertu kundizzjonijiet fil-ħajja tal-bniedem, problemi, sitwazzjonijiet li l-bniedem ikun qed jgħaddi minnhom sabiex jitgħallem minn dik il-lezzjoni. Fil-fatt xi ħaġa li jiena tallimt fl-esperjenza tiegħi fil-mixja tiegħi hija li xejn ma jiġri mingħajr raġuni. Jekk qed jiġrilek xi ħaġa f'ħajtek ieqaf u ssaqsi Alla x'qiegħed jipprova jgħidlek f'din is-sitwazzjoni. Kif għedna, huwa veru li Alla jista' jibdilna u huwa veru li Alla jista' jfaqqa subajh u fl-immedjat aħna ninbidlu għaldaqstant. Din il-bidla fil-bniedem ma ssirx skont id-disinn li naħsbu aħna.
il-bidla fina issir fuq id-disin, fuq il-pjan li Alla għandu għal kull wieħed u waħda minna. Il-fattu li ħafna huma dawk li kienu kieku jistgħu ħafna jidħlu f'relazzjoni ma' Alla, imma fl-istess ħin jibqgħu iżommu l-affarijiet li għandhom minn ta' din id-dinja. Pereżempju, hemm esperjenza li ħafna jgħaddu minnha u dinha nafuha, pereżempju ħafna irridu jkunu tal-mulej imma ma jridux jinqataw pereżempju mill-festi tal-Xmas u l-Easter u Resurrection Sunday. U din hija waħda mill-problemi. Illa għaliex irridu nkunu tal-mulej ma fl-istess ħin ma rridux ninqataw minn dak li d-dinja qed ittina mill-pjaċiri, mill-gosti li toffrilna d-dinja. U dana naraw anke permezz ta' dan il-perjodu li għaddejjem minnu. Ħafna irridu li jkollhom relazzjoni mal-Alla imma jridu jibqgħu jiċċelebraw il-festi pagani. Għaliex qed ngħid għaddejjem minnu bħalissa għax nerġa' ngħid dana il-weekend li għadna kif għaddejna, 12, 13 u 14 ta' April, waqgħu 3 festi, 3 ċelebrazzjonijiet, ħanedulhom hekk għax waħdija festa, 3 ċelebrazzjonijiet li Alla jgħidilna biex inżommu magħhom illi naqpaw nagħmlu, jkollna nagħmlu dak li nsejħulu memorial. Fil-fatt hekk għamilna nhar is-Sibt aħna ta' Malta Messjanika, għamilna l-iklaq ta' l-Għid il-Kbir, il-ħadd kienet l-ewwel jum minn 7 ijiem tal-festa tal-ħobżażmu li għalina kienet ukoll dik li tissejjaħ Xabat, ġurnata ta' Mistrieħ, festa tal-Mulej, il-bieraħ illi kien l-ewwel jum ta' Pentekoste ma fl-istess kien ukoll il-festa għalkemm ma kienx kmandament ta' Mistrieħ, jum ta' Mistrieħ, imma kien jum illi fih niftakru fl-ewwel frott. L-ewwel frott huwa meta Jaxxua qam mill-mewt. U fil-fatt ħafna daw ma jridux jagħtu kasom, imma issa jiġi l-weekend li jmissu tarahom imorru jerfgħu l-istatwi, jimxu wara l-istatwi, jiċċelebraw l-Easter jew Resurrection Sunday x'jedula llum biex inkunu differenti intu għajsem differenti, imma nerġa' ngħid huma festi li Alla mhux qed jordnalna biex insommu. Imma ħafna ma dawk irridu jimxu mal-Alla ma jridu jibqgħu jżommu daw il-festi u ma jagħtux każ il-festi li Alla qed jgħidilna biex insommu. Ir-realtà hija li Alla ma jibdilniex u mbagħad noqogħdu naqra ninbidlu. Nafu x'tgħid il-kelma tal-Alla? L-Apostlu Pawlu jgħidilna illi rridu immutu għalina nfusna u nerġgħu nitwildu mill-ġdid. Anke Jaxxua jgħidilna dan. Jaxxua jgħidilna li rridu nitwildu mill-ġdid. Trid tmut, trid tieqaf, trid taqta' il-bieraħ millum, insa dik il-ħajja li kellek jekk inti issa mulet mill-ġdid ħadd tibda ħajja ġdida. Ma tistax tibqa' marbut ma' dawk l-affarijiet li qabel li kont tħobb qabel. Issa inti trid timxi wara il-kelma tal-Alla. Irridu l-ewwel immutu għalina nfusna mbagħad nitwildu mill-ġdid. Irridu nerġgħu nibdew mill-bidu. Fil-fatt hemm ħafna huma dawk illi jixtiequ jridu jkunu dik iż-żerja li tipproduċi il-frott. Imma anke jekk jista' jkun iridu jibdew jipproduċu l-frott issa mill-ewwel mingħajr ma nistennew. Illum sirt tal-mulej u qed nippretendi li s-sada ħaniftaħ il-Bibja mhux nifsta triq nibda nkellem in-nies u nagħmel il-frott. Kulħadd jixtieq illi f'qasir żmien minn żerriegħa żgħira daqs ta' mustarda issir siġra. Imma aħna nafu li Alla ħalaq iż-żerriegħa u Alla dik iż-żerriegħa għandu pjan għaliha. Ħalaqa u tat mandament. Trid tieħu dal-perjodu biex tikber, trid tieħu dal-perjodu biex timmatura. Fil-fatt aħna nafu li l-żerriegħa l-ewwel trid tiġi mirduma taħt l-art, waqt li tkun taħt l-art tibda tikber u timmatura u anke jew għadha ma bdietx tkun dik li suppost tkun qed issir imma da ma saritx illa għaliex għax l-ewwel trid tnibbet. U anke meta tnibbet, meta tinbet, ma jkollokx siġra tal-mustarda u kwalinkwa siġra li min xi jkollok werqa żgħira jew tsok żgħir. U jgħaddi ħafna żmien sakemm dik il-werqa jew dak it-tsok
issir siġra. U din hija il-mixja li qed nimxu aħna, din hija dik iż-żerrija li aħna rridu nkunu dik iż-żerrija li issa li Alla żarana irridu nistennew iż-żmien tagħna biex nikbru u nimmaturaw. Ma nistgħux naġlu. Mhijiex kombinazzjoni li il-proċess ta' maturità spiritwali jiġi mxebbaħ maż-żerrija. Għaliex? Għax fil-fatt l-istess bħalma inti ma tistax taġġel il-proċess tal-frotta b'mezzi teknoloġiċi, daqstant ieħor ma tistax taġġel il-mod li bih inti tikber u timmatura. Din il-maturità ġo fina sseħħ biss meta aħna nħallu lil Alla jaħdem fina. Alla huwa l-ġardinar, Alla huwa l-bniedem li qiegħed jiżraq dik iż-żerja u rridu nistennew li nimmaturaw fil-pjan tiegħu, mhux fil-pjan tagħna, mhux meta nixtiequ aħna, mhux kif nixtiequ aħna, imma meta jridu u kif jixtiequ. Allura meta nħallu lil Alla jaħdem fina u jibdilna, issa nistgħu nipproduċu frott ħafna aktar milli naħsbu. Issa jekk nħallu l-Alla jaħdem ġo fina, maturana spiritualment, ikabbarna fl-elf tal-kerma tiegħu, fl-elf tat-tora tiegħu, allura issa jista' iva jkollna 30, 60 u 100 darba aktar frott, ħafna aktar milli naħsbu li aħna jista' jkollna. U dak huwa il-messaġġ għal dan it-tieni jum tal-att ta' l-Omer. Ejja ma naġlux. Ejja nkunu paċenzjużi u nikbru skont kif imexxina Alla mhux kif naħsbu li aħna rridu nikbru. Nagħlqu dan il-programm b'talba żgħira u għaldaqstant minħeġġiġkom sabiex tajdu din it-talba miegħi. Missier niġi quddiemek inċedi dak kollu li jien mulej. Missier nitolbok sabiex tneħħi minn ġo fija kull aġenda, kull ħsieb li għandi mulej sabiex inkun nista' nikber u nimmatura skont il-pjan tiegħek. Mulej impoġġi f'riġlejk dak kollu li huwa jien u nissottometti ruħi mulej taħt l-awtorità tiegħek, nissottometti ruħi għal dak li inti trid li tagħmel bija u fija sabiex inkun nista' nikber permezz tax-xogħol tiegħek Mister Addis. Mulej infaħrek u nirringrazzjak tal-li żrajt ġewwa fija x-xewqa li ngħix għalik. Infaħħar ismek mulej għall-pjanijiet li għandek għalija sabiex tkabbar fija għal 30, 60 u anke 100 darba dak li jiena waħdi ma nistax inkabbar. Mulej irressaqlek din it-talba quddiem it-tron tiegħek fl-isem Addis ta' Sidna Jexua il-Messija, il-Prinċep tal-Paċi, is-Sid u s-Salvatur, ir-Re tar-Rejiet għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sakemm niltaqgħu fil-programm ieħor għada ħbib tiegħi f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.